Fl-imtarfa l-Prim Ministru tkellem dwar is-sens wiesa tal-ħelsien brabta maż-żieda tar-rappreżentanza tan-nisa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Saħaq li tul l-istorja elettorali ta' pajjiżna jeżisti fatt li aħna bħala pajjiż ma nistgħux naċċettawh. Kif nistgħu aħna naċċettaw il-fatt? Kif nistgħu aħna naċċettaw il-fatt illi kemm ilhom jsiru elezzjonijiet f'pajjiżna ġew eletti mijiet ta' irġiel u ġew eletti biss 27 mara. Dr. Muscat spjega li bil-proposta li ressa il-Gvern se jara 12 persuna oħra eletti fil-Parlament minn dak il-ġeneru li jinsab l-aktar fil-minorità li fil-każ tal-lum huwa in-nisa. Huwa irrefera l-bastiment li nħataf minn xi migranti u filwaqt li ringrazzja lil forzi tal-ordni li ħadu l-prekawzjonijiet meħtieġa meta ma kinux jafu x'ħajsibu huwa wieġeb għall-irjieħat razzisti li l-moviment li jmexxiqu irrid ikun fuq quddiem li jeqfilhom. Huwa disgustanti il-livell ta' razziżmu, ta' intolleranza illi jkun jeżisti f'xi waqtiet. U aħna rridu nagħtu l-eżempju. Tal-moviment irid jagħti l-eżempju. Sa nerġa' ngħid, aħna u jien l-ewwel wieħed minix ħankoq qiegħed nipponta subajja lil min iħossu li hemm nuqqas ta' sigurtà għaliex jgħid f'żona fejn hemm ħafna barranin. Ngħid li rridu nifhmu dawk iċ-ċirkustanzi u għalhekk saqsu lin-nies tal-Marsa. Il-livell ta' sigurtà li għollejna fil-post. Il-Prim Ministru tkellem dwar it-tisħiħ tal-ekonomija Maltija u qal li llum pajjiżna daħal f'niċeċ ġodda li lanqas biss konna noħolmu bihom. Issa qed nindunaw isma' hawn ħafna kumpaniji li qed jitellaw is-satelliti fl-ispazju. Dawn x'imkien iridu jirreġistrawhom, x'imkien iridu jiġu regolati. Qed nagħmlu aħna. Għall-ewwel darba qed nipproponu illi nidħlu f'dan il-qasam. Qasam innovattiv. L-innovazzjoni illi ħatkun waħda mid-drivers il-kbar tal-ekonomija tax-xogħol fis-snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.